li l-elezzjoni għal kap tal-Partit Nazzjonalista hija waħda mbabsa, rigged, qed jgħiduha iktar nies. Simon Merċieqa li fl-2013 kien ma' dawk li kitbu r-rapport tat-telfa tal-Partit Nazzjonalista għal dan fl-artiklu tiegħu fuq The Malta Independent. L-artiklu tiegħu semmih a rigged electoral process. Fl-artiklu tiegħu Simon Merċieqa jinnota kif il-klikka ta' Simon Busuttil qed tibża li titlef il-poter kollu tagħha u kien għalhekk li sejħet il-laqgħa tat-tnejn filgħaxija tal-Kunsill Amministrattiv. Jinnota l-attakki fuq Frank Portelli u Adrian Delija u jistaqsi għaliex ma kienx hemm bħalhom fuq Alex Perici Kalaxxone li kien parti mill-amministrazzjoni qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali, fejn fost l-oħrajn isemmi kif żgur kien jaf l-arranġament tad-DB. Imbagħad isemmi l-każ ta' Roderick Caruana, il-membru tal-Kumitat Sezzjonali tal-Aħal Ġdid li kellu jagħmel appell fuq Facebook wara li ċaħduh mid-dritt tiegħu għall-vot. Merċieqa kiteb kif il-mod kif kien stmat Caruana juri li l-Kummissjoni Elettorali għandha interess tappoġġa żewġ kandidati. Merċieqa magħruf li jkun jaf sew x'inhu għaddej fl-istamperija żied jistaqsi jekk Roderick Caruana hux l-uniku wieħed u wieġeb il-mistoqsija billi qal le mhuwiex. Bekk ikkonferma dak żvelat fil-kulħadd tal-ħadd meta kiteb kif hemm numru ta' individwi li għandhom id-dritt jivvutaw imma qed ikunu mċaħda minnu. Fost dawn jikteb Merċieqa hemm membri tal-Kumitati Sezzjonali, meta mbagħad hemm nies minn barra l-Kumitati Sezzjonali bid-dritt li jivvutaw. Minflok tinvestiga l-Kummissjoni qed taċċetta prattiċi irregolari, kiteb Merċieqa li żied li minflok twettaq ġustizzja l-Kummissjoni sinonima man-negattività. Staqsa jekk dan hux se jinvestiga ukoll l-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista. L-Eżekuttiv tal-PN se jiltaqa' biex jinvestiga l-bajjiż taċ-chairman lejn żewġ kandidati f'dan il-proċess elettorali u tbabiż bil-voti, vote rigging li sar, kiteb Merċieqa.